Il-Partit Nazzjonalista jemmen li l-ħaddiem ikun min ikun għandu jitpoġġa fiċ-ċentru tal-pjanijiet ekonomiċi ta' kwalinkwe gvern. It-tlieta filgħodu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech għamel żjara lil bidwi li għandu l-eliqi tiegħu fil-limiti tal-Imġar, żjara illi saret bitħejja għaċ-ċelebrazzjoni ta' Jum il-Ħaddiem. Preżenti għal din iż-żjara flimkien ma' Bernard Grech kien hemm il-kelliem tal-Agrikoltura u s-Sajd Tony Bezzina. Paul Muscat li ilu jaħdem ir-raba sa minn tfulitu kellu l-opportunità li jispjega lil Bernard Grech il-proċess kollu mill-bidu sa tmiem biex jitkabbar il-frott u l-ħaxix fosthom it-tadam, il-ħjar u l-frawli li bħalissa ninsabu fl-istaġun tiegħu. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li dak kollu li għandna f'pajjiżna fosthom ir-raba u l-ikel tagħna ħafna minnu ġej bil-ħidma tal-bdiewa u tar-raħħala li finalment huma wkoll ħaddiema. Illum kellna l-opportunità niltaqgħu mal-bdiewa, propju rajna mhux biss il-frawli ma rajna t-tadam, rajna l-ħjar, rajna x-xogħol differenti fis-sereri u anke barra li jirnexxilhom ikabru propju bil-ħidma, bl-attenzjoni, bir-riċerka li jagħmlu anke biex jtejbu dejjem aħjar il-prodott, l-effiċjenza, l-kwalità. U dak aħna nixtiequ naraw propju kif il-ħaddiem Malti, il-bidwi Malti, ir-raħħal Malti jista' dejjem jiġi mejjun anke b'fondi kemm nazzjonali kif ukoll Ewropej biex ikun il-ħidma tiegħu tissaħħaħ il-Malti jkollu aktar għażla u allura jkollna wkoll saħħa aħjar għal kulħadd. Intant waqt din iż-żjara issemmew ukoll id-diversi sfidi qed jaffaċċja dan is-settur fosthom iż-żieda fil-prezz tal-plastik kif ukoll tal-pestiċide u tal-fertilizzanti li żgur mhux qed jgħinu biex dan is-settur ikun jista' jkompli jikber.